Il-kwalità fuq il-kwantità. Hekk iddikjara l-Prim Ministru Robert Tabela meta fil-Parlament kienet jitkellem dwar il-qasam tal-ħaddiema barranin fostna u l-miżura tal-Baġit 2025 li se jara l-introduzzjoni tal-Labour Migration Policy. Il-Prim Ministru għamela ċara li mhux se jippermetti li tinħoloq xi sitwazzjoni fejn negozju jkun jaqbillu jaħdem barrani milli Malti, kundizzjonijiet inferjuri. Biex timla 32,000 post ta' xogħol ġdid ifisser illi trid iġib minn barra minn pajjiżna 40,000 ħaddiem barrani. Dak huwa Sur President illi qegħdin jgħidu dak illi qegħdin jgħidu fil-pre-budget document tagħhom illi għal xi raġuni qatt mara id-dawl tax-xemx. U ħankun qed ngħid għal xiex qatt mara d-dawl tax-xemx, Sur President. Tafu imma x'inhi l-ipokrezija tan-naħa l-oħra, Sur President, filgħodu imorru jagħmlu press conference u jitkellmu kontra l-ħaddiema barranin u jgħidu li se jnaqsu l-ħaddiema barranin minn pajjiżna. Flaxija f'dak id-dokument imorru jiktbu li se jżidu l-ħaddiema barranin u fil-laqat li qegħdin jagħmlu l-istamperija ma' min iħaddem jgħidulhom li se jħalluhom iġibu minn barra l-pajjiż ħaddiema kemm iridu. Dik hija l-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista. Ara magħna n-nies jafu fejn qegħdin, magħna n-nies jafu fejn qegħdin għax dejjem konna ċari magħhom. Tenna li se jassigura li l-ħaddiema minn pajjiżi terzi jiġu ngaġġati biss fejn hu meħtieġ, ħaġa li anke ntwerid biċ-ċar fl-aħħar xhur bid-deċiżjonijiet fejn jitlu l-liċenzjar tal-aġenziji tax-xogħol fuq is-settur tal-White u l-Food Couriers. Dr. Abela nnota l-konfużjoni tal-Partit Nazzjonalista anke b'rabta ma' dan is-suġġett. Żmien li għall-ewwel darba fl-istorja ta' dan il-pajjiż infasslu viżjoni komprensiva u holistika u proattiva għal Malta li toħodna sal-2050. Dil-viżjoni se tistabbilixxi d-direzzjoni strateġika li jrid jieħu pajjiżna għall-futur u se tinħadem bilan li ttejjeb il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini kollha fil-waqt li tagħti l-kuraġġ li l-pajjiż jaqbad triq ta' tkabbir sostenibbli bbażat fuq il-kwalità. Quddiem dan kollu, il-Prim Ministru anke għamel referenza għall politika nazzjonali msejħa Viżjoni Malta 2050.